Biex kienet evitata dik li setet kienet traġedja, il-pulizija kellha tispara xi tiri lejn it-tajers ta' karozza. Kollox beda minn road check mill-Pulizija tar Rapid Intervention Unit u Dipartiment tal-Investigazzjoni Kriminali fi Triq Dunkarm f'Birkirkara. Kien l-ħabta tas-sija tas-sibt filgħodu meta l-Pulizija nnutaw ġir suspettus mis-sewwieq ta' vettura ta' tip Volkswagen li meta nduna bihom ipparkja fil-ġemp ta' triq u tefa' d-dawl. Wara ftit irriversja tul it-triq kollha u saq lejn il-Knisja ta' Birkirkara fejn beda jsuq b'veloċità eċċessiva u b'mod traskurat tant li laqgħet xi vetturi pparkjati u kkawżalhom diversi ħsarat. F'mument minnhom il-Pulizija rnexxielha tiċċirkondah u sewwieq irriversja fuq il-vettura tas-servizz. Kien hawn li l-Pulizija kellhom jisparaw xi tiri lejn it-tajers tal-vettura tas-suspettat bilan li waqfuh milli jkompli jagħmel iktar ħsara jew saħansitra iweġġa' jew joqtol lil xi ħadd. Minkejja dan is-suspettat baqa' jsuq u għadda wrong way. Iżda ftit wara twaqqaf mill-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit u ġie arrestat. Ir-raġel ta' 37 sena minn San Pawl il-Baħar li huwa magħruf sew mal-Pulizija kienet jikser il-kundizzjonijiet sal-ħelsien mill-arrest meta kien barra f'ħin li mhux suppost. Il-vettura li kienet isuq kellha pjanċi barranin. Mal-arrest is-suspettat beda jilmenta bluġieħ hekk kif għamel operazzjoni fil-jiem li għaddew. Għaldaqstant huwa tieħed l-isptar Mater Dei għall-kura fejn ftit tal-ħin wara li ġie invistat mit-tobba kien rilaxxat. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa li ħatri diversi esperti biex jassistu fl-inkjesta li ġiet appuntata filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.